By the way, raħa ġdid, dem mort naraħi jena, fimt? Għaxina mill-video rajtu hemmhekk. U kien hemm pulizija, l-ewwel maħallix. Għalli meta ta' Jean Paul Sofija? Le, iba that's right. Li it-tifel. Il-met it-tifel, that's right, hemmhekk. Issa dak jiena billi kont nagħmel kasit tal-qorti, ma qabdunix fuq, ovvjament, ma jiena dem interessanti u dik taħal ormi, by the way. Jiena dik kont immur kull sepp għawissu. Kull għawissu kont nħossni responsabbli, mur hemmhekk nara il-floodwater ux clean. Hemmhekk kienu jpoġġu ta' il-containers tal-fireworks, zibel, karozzi. Jiena out of my own. Darba nżilt hemm isfel ta' qed naraħi fladdja u ċempilt f'xissijata fil-ħodu, ħadd mer tikellimni fire engines u da ċempilt. Ejja, ġibu excavator biex inti tiskava dak il-ħafna branches u twiebet li kienu qollax qegħdin jakkumulaw. Ħadd ma ta' kasi. Ġifieri għamilt il-ħajja tiegħi jiena kemm stajt, imma hemm livell ta' mentalità fuq daw tal-luzzu bil-Malti, qed tifhem? Li tħoss warajk waħdek, u mbagħad ma tista' tagħmel xejn ħadd ir-rigni tal-luzzu. Għas-sajt, imma mbagħad il-bqija it-triq li għandi il-Kalkara jiena. Issa, il-Kunsill tal-Kalkara sakkar it-triq bi kulħadd jgħaddim ħdejja issa. Issa, xalajnu Gonzi, xalajnu l-Kunsill tal-Kalkara, fim ta' xan. Jien se nagħmel raġel ta' 83 sena issa, fim? Ikolli bil-Malti nkun kind ma' dan nies. I don't hate them, imma kolli insofri din in-nuqqas ta' partitions li għandhom fil-moħħ tagħhom biex jifmu kif jifmu u li ma kif ġara fis-systems of knowledge, fis-teachers of technology. What can you do? Kif ġara tal-floodwater, by the way, hemmhekk kien hemm xi 200 miljun euro ta' Polidano insomma u l-oħrajn. Kont se tgħidli fuq ta' Kordin. Ta' Kordin, issa mort hemmhekk jiena biex naqta' l-kursità, biss għall-kursità biex għax jiena nħobba construction hekk u l-inġinierija nħobba biex nara x'ġara insomma, għax indunajt li l-corners kollha telqu, u rajt il-bricks kif ma poġġuti, u dal-pulizija insomma għalli ma tistax tidħol. Qedlu ġiet il-mara tiegħi miegħi. Qedlu jiena m'għadniex nagħmelhom, qedlu ma jiena kont expert tal-qorti, qedlu u nixtaq naqta' l-kurzità nara x'ġara, joħroġ mill-karozza. Għalli, mela għalli, ħaniġi miegħek imma ta' għalli spjegali inti x'inti taħseb. Ġi miegħi dal-pulizija, dar miegħi, onorani, għalli qed nieħu biex nitkellem miegħek, fimt? Ma nafx kemm domt miegħu ta' u mbagħad ġew xi kuntratturi xjuħ minn dak ix-xjuħ, ma ħallihomx titħlu, żomma. U bdew ikellmuni li qalu li għatom xaq dal-kontrat rom ġara taħseb jiena kuntratturi xjuħ. Bellezza, eżatti. They put their finger on the right. Inti tkun qed tittestjhom meta tistaqsi dawn l-affarijiet? Oh le, xi ma rridx noqgħod bil-Malti ninfluenzahom jien l-ewwel u rrid nara lilhom l-ewwel xi jagħtu. Kont qed tittestjhom. Le, mhux hekk. Jiġifieri hawn ħafna nies jafu x'inhu ma jagħmlu. Fimtni? Imma qegħdin fil-baxx wisq aħna jiena I feel helpless issa X'raġuni tawk? L-aġla. L-aġla tagħmel ċerta nuqqasijiet. Mela tlaqna?